Il-ħadd li ġej se tkun qed tittella d-9 edizzjoni tal-President's Solidarity Fun Run, mixja tradizzjonali li għaliha jattendu l-eluf. U din is-sena xejn inqas hekk kif l-organizzatur ewlieni tal-avveniment Marku Tajjar għalli din mistennija tkun fost l-ikbar li qatt tittellaw. Ir-rotta li titlaq minn Santa Venera, rotta tradizzjonali, ir-rotta li titlaq minn Raħa Ġdid, rotta tant popolari u anke rotta tal-Università. Kif ukoll il-ħeġġa li għandhom ukoll il-ħafna runners minn clubs differenti li din id-darba jiġru minn naħa tar-Rabat. Allura kollha jenaqdu flimkien, nimxu mbagħad tul Repubblika l-Belt fejn imbagħad ikollna l-messaġġi minn naħa tal-President. Waqt li ħeġġeġ lil kulħadd biex jipparteċipa, Tajjar appella biex fil-jum tal-avveniment dak li jkun jagħmel użu mit-trasport pubbliku. Trasport pubbliku grazzi għal Malta Transport sa jkun b'xejn, mis-7 ta' filgħodu sa s-satejn ta' l-offsinar kull ma jrid jagħmel persuna tieħu l-bib u propju tippreżentah kif titla'. Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Prieka appella tal-għaqda waqt li qalet li dan l-avveniment għandu jservi ta' opportunità biex il-poplu kollu jinsa id-differenzi tiegħu. Segretarju parlamentari għall-Isport Clifton Grima appella lil kulħadd biex nhar il-ħadd jingħaqad bħala poplu wieħed biex kulħadd jieħu pjaċir waqt li jgħin lil ħaddieħor. Għal sena oħra se jkun il-BNF Bank li tagħla appoġġ tiegħu biex din l-attività ta' solidarjetà tkun suċċess. Il-kap eżekuttiv tal-bank Michael Collis qal li l-bank sa mill-bidu nett temmen f'din l-attività li hija ta' ġid għall-poplu Malti. Reġistrazzjoni għal Fun Run bid-donazzjoni għal karus tal-Community Chest Fund tista' ssir fil-ferat tal-BNF Bank u fil-palazzi presidenzjali fil-Belt u f'San Anton.